differenza bejn il-politiku u civil servant. And I considered myself as a civil servant, ġifieri parti mill-istruttura pubblika permanenti, hija li il-civil servant jaf li hekk ħaġa biex tajba għada pitati u pitpitada, xi darba ħatarġa tiġi ħoġru u jrid isawwijaw. Il-politiku l-importanti li nhar il-ġimgħa jew sal-elezzjoni li ġejja jidher sabiħ. Għax il-bżonn tiegħu huwa li jitla' li jiġi elett. Ma jistax jagħmel il-ġid jekk ma jiġix elett jgħidlek u jiena jagħtaw biex nagħmel il-ġid. Mhux biex jiġi elett. Allura dejjem għandek it-tensjoni bej il-politiku is li is-civil servant qed itelfu. Il-civil servant jgħidlek kiena bnejt struttura u ġida għal kapriċ tal-politika tiegħu ħajisfratta li kollox. U the tension exists ħafna drabi u ħafna. Ja tensjoni importanti, ma wkoll. Tensjoni importanti, jiena għalija konta tinkellmek il-bieraħ tlula għandi għatlek l-Italja wara l-gwerra kellhom ma nafx kemm il-gvern ma jkampax iktar minn 6 xhur u wara u nonostante dak kollu l-Italja kellha l-mirakolo ekonomiku, il-mirakolo Italjano li għamet mill-tifrik tal-gwerra dinjija u saret waħda dak iż-żmien mill-powers ekonomiċi tal-Ewropa. U inti tattribuxxi da għal ċivil b'saħħtu sotu b'saħħtu li mexxa lill-ministri li kienu il-ċivil li mexxi l-ministri. Mhux iċ-ċivil fil-livell ta' dak li timbralek l-applikazzjoni jew dak li dik il-liċenzja tal-karozza. At the directional level. Taljani u l-Franċiżi għandhom ċivil f'dak is-sens laqas nafu nħarsu leha. Għandhom kultura b'saħħitha. Kultura b'saħħitha ħafna ta' ċivil. Imma interessanti din it-tensjoni bejn iċ-ċivil u l-politiku. Għax ovvjament iċ-ċivil kif qed tajt għandu dil-istruttura u għandu l-memorja istituzzjonali u jaf x'jaħdem u ma jaħdimx jew x'ħadem s'issa u ma jaħdimx u ma jridx li deċiżjoni politika 10 snin oħra ħerġa' jaffaċċaw. Però mbagħad ukoll għandek il-politiku għandek ikoll iċ-ċivil li jgħadkomdu kif inhu. Eżatt. Li kun naqra ossifikat u ma jridx minn idejqu. Eżatt. Jien jgħadkomdu kif jien għamli pjaċir ċaqlaqnix. Mela, tlaqna?